Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Il-paċi ma'kom. U nagħtikom merħba mod speċjali lill-arajjes li se jżewġu f'din is-sena. Nitolbu ħafna għalikom u intom ukoll itolbu ħafna għal xulxin. Fil-bidu ta' din qudiesa jew nitolbu mafra l-Alla ta' dnubietna kollha. Ta' kemm il-darba inqasna mill-imħabba, fittixna biss l-interessi tagħna u nsejna lil ħaddieħor. Nistqalla Alla li jista' kollox u lilkom ħuti li jiena dnibt ħafna bil-ħsieb, bil-kliem, bil-emil u bil-ħallejt mirijieti tiegħi bl-akbar tiegħi. Għalhekk nitlob lill-Imqazza Marija dejjem Verġni, lill-Anġlu l-Qaddisin kollha u lilkom ħuti biex titolbu għalija lil Mulej Alla tagħna. Jeħenna lina Alla li jista' kollox, jaħfrilna dnubietna u jwassalna l-ħajja ta' dejjem. Mulej ħniena, Kristu ħniena, Mulej ħniena. Glorja l-Alla fil-għolji tas-smawiet u paċi fl-art lill-bnedmin ta' rieda tajba. Infaħruk, inberkuk, nadurawk, natuk ġie. Irrodulek ħajr għal-glorja kbira tiegħek. Mulej Alla Sultan tas-sema, Alla Missier li tista' kollox. Mulej Iben waħdini Ġesu Kristu. Mulej Alla ħaruf talla bin il-Missier. Int li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Int li tneħħi d-nubiet tad-dinja il-qatt talb tagħna. Int li qiegħed fuq l-emin tal-Missier ħenna lina għaliex int waħdek qaddis, int waħdek Mulej, int waħdek il-għoli Ġesu Kristu mal-Ispirtu Santu fil-glorja tal-Missier Alla. Amen. Nitolbu. U Alla ta' dejjem li tista' kollox, li taħkem fuq kollox fis-sema u fl-art. Isma' bit-tjieba talb tal-poplu tiegħek u għatina l-paċi fi żmienna. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li Alla u miegħek jgħixu jsaltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. L-ewwel qari mill-ktieb tal-Profeta Eżajja. Minħabba Sion ma nedix, minħabba f'Ġerusalem ma niskoċ, sa ma tfeċ bħal din il-ġustizzja tagħha, tfeġġeġ bħal torċa s-salvazzjoni tagħha. Il-ġustizzja tiegħek għad jarawha l-ġnus u s-sebħ tiegħek jarawh is-slaten kollha. B'isem ġdid għad isejħulek, isem li għad jażlu fom il-mulej. Għad tkun kuruna ta' ġmiel fit il-mulej u diadema ta' sultan fit Alla tiegħek. Ma jgħidulekx aktar l-abbandonata, lanqas lill-artek l-imħarbta. Lilek għad isejħulek xtifija u lill-artek għad jgħidula arusa, għax laxqa tal-mulej fik u artek għad titarras. Bħalma arus jitarras xebba, hekk jitarras il-bennej tiegħek. U bħalma l-arus jitaxxaq barustu, hekk jitaxxaq bik Alla tiegħek. Il-kelma tal-mulej. Inroddu ħajr il-Alla. Salm responsorjali. Xandru fost il-popli kollha l-ġubijiet tal-mulej. Xandru fost il-popli kollha l-ġubijiet tal-mulej. Għannu lil-mulej għanja ġdida, għannu lil-mulej fl-art kollha, għannu lil-mulej birku ismu. Xandru fost il-popli kollha l-ġubijiet tal-mulej. Ħabru minn jum għal ieħor is-salvazzjoni tiegħu. Xandru fost il-ġnus is-seb tiegħu,
fost il-popli kollha l-ġubijiet tiegħu. Xandru fost il-popli kollha l-ġubijiet tal-mulej. Għatu lil-mulej familji ta' popli, għatu lil-mulej sebħu qawwa, għatu lil-mulej is-seb ta' ismu. Xandru fost il-popli kollha l-ġubijiet tal-mulej. Inxteħtu qudiem il-mulej b'tiżjin qaddis, tredu quddiemu nies kollha tal-art, ejdu fost il-ġnus il-mulej is-saltan u jiġġudika il-poplu bis-sewwa. Xandru fost il-popli kollha l-ġubijiet tal-mulej. Tieni qari. Qari mill-ewwel ittra ta' San Pawla Apostlu lill-Korintin. Ħuti, hemm diversi doni imma l-istess wieħed u l-Ispirtu. Hemm diversi ministeri imma l-istess wieħed u l-mulej. Hemm diversi ħidmiet imma l-istess Alla li jaħdem kollox f'kulħadd. Lil kull wieħed tingħata r-rivelazzjoni tal-Ispirtu għal ġid ta' kulħadd. Lil wieħed kliem l-erf mill-istess Spirtu. Lil ieħor il-kelma tas-sapjenza mill-istess Spirtu. Lil ieħor il-fidi mill-istess Spirtu. Lil ieħor is-seta tal-mirakli, lil ieħor id-don tal-profezija, lil ieħor id-don tal-għażla tal-ispirti, lil ieħor diversi ilsna, lil ieħor it-tifsir tal-ilsna. Dan kollu jaħdmu l-istess Spirtu wieħed li jqassam lil kull wieħed kif jogħġbu. Il-kelma tal-mulej. Nroddu ħajr lil-Alla. Għal dan Alla sejħilkom permezz tal-Evanġelju biex ikolkom sem fil-glorja ta' Ġesu Kristu. Halleluja. Il-mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelju skont San Ġwan. F'dak iż-żmien sar tiġ f'Kana tal-Galilija u Ġesu kienet hemm. Ġesu kien mistieden għat-tieġu wkoll flimkien mad-dixxipli tiegħu. Billi ma kienx fadal iżjed inbit, Ġesu qaltlu m'għandhomx inbit. U Ġesu qalilha, x'hemm bejni u bejnek mara? Is-sija tiegħi għadha ma waslitx. Ġesu qalet lill-qaddejja, għamlu kull ma jgħidilkom hu. Issa kien hemm 6 ġarar tal-ħaġar imqiegħda hemm għar-rid tal-purifikazzjoni tal-lut, kull waħda minnhom tasa xi 100 jew 120 litru. Ġesu qal lill-qaddejja, imlew il-ġarar bl-ilma u dawk imlewhom sax-xifer. Imbagħad qalilhom, issa ħudu minnu u newluh lil dak li qed jieħu ħsieb il-mejda. U ma warru jatulu. U daq l-ilma bibdul f'imbit. U billi ma kienx jaf minn ġie, għalkemm il-qaddejja li ħadu mill-ilma kienu jafu, sejjaħ lill-arus u qallu,
kulħadd li nbitiet tajjeb iservi l-ewwel, meta mbagħad ikun ħadhom iġibu dak li jkun inqas tajjeb. Immint li nbitiet tajjeb irfajtu sa issa. Dan li għamel Ġesu f'Kana tal-Galilija kien l-ewwel wieħed fost is-sinjali tiegħu. Bih wera l-glorja tiegħu u d-dixxipli tiegħu emnu fih. Il-kelma tal-mulej tifħir. L-ewwel sinjal li jagħmel Ġesu isir f'tieġ u waqt tieġ. Jiena nawguralkom li meta jasal il-jum u tasal il-ġurnata li lilkom tħejju ħafna lilkom ma jkun jonqoskom xejn u ma jkun hemm l-ebda bżonn ta' miraklu biex jitkattar l-inbit jew il-wiski xi jkun. Is-sinjal li jagħmel Ġesu huwa l-ewwel nett sinjal tal-għoża tal-Omm. L-Omm tinduna li l-arajjes naqashom l-inbit li għandhom problema u tahom li tarraf lil-bina. Ġesu jeżita. Jgħidilha li għadha ma waslitx is-sija tiegħu. U ili l-qaddejja tgħidilhom għamlu dak li jgħidilkom hu. B'xi mod timbuttaħ biex jagħmel l-ewwel sinjal. U nista' nimmaġina timbuttaħ biex jagħmel l-ewwel pass. Timbuttaħ biex jibda jitgħallem is-sena ta' Giuseppi u jsiru kollu wkoll Mastru Daxxa. L-Omm dejjem wara bina issegwi il-passi ta' ħajtu u segwih bimħabba. Aħna nafu li meta telqu kulħadd kienet hemm rejn is-salib tiegħu. B'xi mod bil-ħarsa tagħha issegwih f'dak l-aħħar mument ta' dulur u ta' turment. Kienet hemm fl-ewwel sinjal tiegħu u kienet hemm ukoll fis-sinjal il-kbir tal-imħabba tiegħu. Meta ikkundannat għal-mewt u ħafer u rat ruħu lill-Missier. Marija se segwikom fiż-żwieġ tagħkom. Stidnuha għat-tieġ bħalma bid-deċiżjoni tagħkom diġà stidintu lil-bina Ġesu. Għażiltu li l-ħajja miż-żewġa tagħkom tibdewha quddiem Alla. Intom tafu li hemm għażliet oħrajn. Mintom għamiltu din l-għażla. U din mhux għażla irħisa, mhux qed nitkellem fuq il-flus ta' u l-ispejjeż, imma fuq is-sinifikat profond tagħha u fuq dak kollu li qegħdin timpenjaw ruħkom għalih. Għax intom għażiltu li tirċievu is-sagrament, anzi tagħtuh lil xulxin is-sagrament ta' żwieġ bil-kunsens tagħkom, għax dak is-sagrament, il-kunsens tagħkom, l-għotja tagħkom lil xulxin. Il-barka tas-saċerdot
hija siġil fuq il-konsens tagħkom, imma il-konsens tagħkom jagħmlu s-sagrament. L-ċerimonja, l-fjuri li jkollok, il-konsens tiegħek, dik liva li għadin tagħtu lil xulxin u li se twaslu qudiem l-artal waqt li titolbu l-barka ta' Alla fuqha. U dik hija iva li timpenjakom biex tagħtu ħajjitkom lil xulxin u lil familja li Alla jrid iwaqqaf permezz tagħkom. Li tagħżel iż-żwieġ nisrani l-ewwel nett huwa qatt ta' fiduċja f'Alla li qallek permezz ta' ibnu mingħajr ma tistgħu tagħmlu xejn. Imma jgħidlek ukoll jiena miegħek dejjem. Jiena miegħek dejjem. U qatt ta' fiduċja fikom infuskom. Qatt ta' fiduċja fil-komunità tal-Knisja ta' dawk li jemmnu li jiena nitlob u nimpenja ruħi li ma nħallukomx weħedkom. Intom għandkom id-dritt li mill-Knisja tirċievu l-għajnuna kollha li għandkom bżonn. Biex din l-avventura u din il-missjoni, din il-vokazzjoni li Alla qiegħed isejħilkom għaliha tgħixuha tajjeb, fir-risq it-tajjeb u l-ħażin, fil-mart u fis-saħħa, u tkunu permezz tagħha sinjal ta' tama għad-dinja. Jiena nawguralkom ħafna li tippreparaw għat-tieġ b'mod spiritwali. Naf li dawn ix-xhur forsi għal xi ġimgħat huma xhur ta' impenn, ta' ħafna affarijiet, ta' ħafna ħsibijiet, kultant ukoll xi inkwiet li ma tkunx qed tistennih. Imma bħala koppja fitxu l-ħin li tkunu fl-imkien quddiem Alla. Jekk ilek ma tqer, skopri xi tfisser tilqa u tifraħ bil-maħfra li għatik Alla. U dikinhar li tersa għas-sagrament, ersa ukoll għat-qarbin b'qalb safja. U l-Alla jitolbu dawn it-tliet affarijiet. L-ewwel nett li s-sieħba ta' ħajtek, li s-sieħeb ta' ħajtek ikun u, tkun i biss. Li tkunu ta' xulxin għal dejjem. U t-tielet li tilqgħu l-uliet li jibatilkom bħala don kbir. Talmu 3 kelmiet u użawhom mhux biss dikinhar tat-tieġ imma fi żwieġ. Jekk jogħġbok biex ma tieħdux il-xulxin for granted, please, biex intom tibqgħu mela, thank you biex intom tibqgħu tfakru xulxin li intom rigal għal xulxin, imqar platt, mixwi, faħma u frott ukoll ta' effort li kultant imur żmerġ ma jimpurtax, waħħal fil-microwave fil-każ. U sorry, dil-kelma li jkollkom il-libertà u l-umiltà titolbu maħfra xulxin u taħfru
lil xulxin. Daw it-tliet kelmiet ma fintajthom xien. Jirrepetihom il-Papa Franġisku u jiena nieħu pjaċir nirrepetihom ukoll. Għax huma riċetta ta' kif il-koppja titgħallem li verament kollox huwa don ta' Alla anke l-mumenti diffiċli. Għax jgħalmuna jimmaturawna. U sibu wkoll ħin l-aħħar parir għat-talb matulek ja ġurnata. Nibatu ħafna messaġġi l-xulxin. Qabel kien ikonna l-post-it nwaħluhom mal-friġis u ma nafx xejn. Illum SMS il-ħin kollu għaddejjin. Imma lill-Alla m'għandniex ċans inkellmuh jew nisimgħuh. Intom u tippreparaw għat-tieġ, tinsewx tkomplu tippreparaw għaż-żwieġ. Għax it-tieġ jiġi u jmur u nawguralkom li jkollkom festa sabiħa. Imma t-tieġ jiġi u jmur, jibqgħu il-kontijiet biss. Jiġi u jmur. Imma żwieġ hemmhekk il-prova, iż-żwieġ. Nawguralkom ukoll li jkollkom il-ferħ u l-entużjażmu ta' min iħobb. Tinsewx li intom qegħdin tkunu msejħin biex tkunu sinjal ta' tama għad-dinja. Meta d-dinja tħares lejkom tista' tgħid għandna futur. Jalla l-imħabba u l-fedeltà tagħkom ikunu wkoll ta' talima għalina li għandna bżonn nitalmu il-fedeltà ta' kuljum, nitalmuha flimkien. U għandna bżonn xhieda ta' mħabba li tagħmlilna kuraġġ. Jina nemmen falla wieħed il-missier li jista' kollox li ħalaq is-sema u l-art, dak kollu li jidher u dak li ma jidirx. U f'mulej wieħed Ġesu Kristu, iben waħdini ta' Alla, imnissel minn missier qabel kull żmien. Alla minn Alla, dawl minn dawl, Alla veru minn Alla veru, imnissel mhux magħmul, natura waħda mal-missier u bih sar kollox. Niżel mismewwiet għalina l-bnedmin u għal-fidwa tagħna u ħal-ġisem bis-seta tal-Ispirtu Santu minn Marija Verġni u sar bniedem. Salbu ħalina bata taħt Ponzju Pilatu, miet u difnuh u fit-tielet jum qam minn bejn l-imwiet skont il-kodba mqazza u tela s-sema u jgħat fuq l-emin tal-missier. U għandu jeġa jiġi bil-glorja biex jagħmel ħaq mill-ħajjin u mill-mejtin. U s-saltna tiegħu ma jkollix tmiem. U fl-Ispirtu Santu mulej li jagħti l-ħajja li ġej mill-missier u mill-liben li hu meqjum mweġġa fl-imkien mal-missier u mal-liben u li tkellem fom il-profeti. U fi knisja waħda qaddisa kattolika apostolika nistqarma mudija waħda għal maħfra ta' dnubiet u nistenna l-qawma mill-imwiet u l-ħajja ta' żmien li ġej. Amen. F'Kana tal-Galilija il-Verġni Marija qalet lil qaddejja biex jobdu u jafdaw fil-kelma tagħha. Fi ġurxa sħiħa aħna wkoll nafdaw ruħna fil-mulej li dejjem lest jisma' il-kelma tagħna.
Nitolbu għall-Knisja biex twassal lil bnedmin kollha biex jagħmlu dak li jgħidilhom Ġesu. Nitolbu. Ismana nitolbuk, Mulej. Għalina li niffurmaw il-Knisja biex dejjem nożżu l-kelma ħajja ta' Alla, moddija lilna mill-poplu l-mażul ta' Alla u mix-xhieda u l-ministri tal-kelma tal-bidu. Nitolbu. Ismana nitolbuk, Mulej. Nitolbu biex id-dialogu mal-Lut jissaħħaħ u jkun għajn ta' għarfien u impenn u bekk il-bnedmin li jemnu falla wieħed jaħdmu għal dinja aħjar. Nitolbu. Ismana nitolbuk, Mulej. Biex l-arfin tal-istorja mqalba bejn il-Lut u l-insara ikun xprun ta' ħidma għal ġustizzja u l-paċi fid-dinja. Nitolbu. Ismana nitolbuk, Mulej. Għal dawk li jinsejjaħ tal-għandek biex jgħixu fl-imħabba tal-preżenza tiegħek fis-saltna tas-sema. Nitolbu. Ismana nitolbuk, Mulej. Mulej u missier ta' kulħadd. Nitolbuk tismana aħna u nduru lejk. Mimlijin bil-fidi li inti tbiddel l-ilma tat-tama tagħna f'inbi ġdid tal-ferħ tas-sew. Dan nitolbuh bi Kristu Sidna.
Nitolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob lill-Alla l-Missier li jista' kollox. Jilqa' l-mulej mill-idejk is-sagrifiċċju għat-tifħir u l-glorja ta' ism għal-ħtiġijiet tagħna u tal-Knisja u għazza kollha tiegħu. Għatina mulej li niċċelebraw dawn il-misteri kif jixra. Għax kull darba li nġeddu t-tifkira ta' dan is-sagrifiċċju iseħħ l-emil tal-fidwa tagħna bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Nerfgħu qlubna l fuq. Nerfgħuhom lejn il-mulej. Niżuħaj il-mulej Alla tagħna. Hekk sewwa u xira. Sewwa u xieraq tassew, mulej missier qaddis. Alla ta' dejjem li tista' kollox. Tajjeb u taġid tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien inrodulek ħajr bi Kristu Sidna. Bl-emil tiegħu tal-għaġeb li seħħ fil-misteru tal-għajt. Konna meħlusa mid-dnub u l-madmat tal-mewt. U msejħin għal dan is-sebħ kbir li nkunu ġens maħtur, saltna ta' qassisin, nazzjon qaddis, poplu miksub. U li nxandru ma' kullimkien is-seta tiegħek li sejjaħtilna mid-dlam għad-dawl tiegħek tal-ħaġeb. Għalhekk mal-anġli u mal-arkanġli, matroni ma' dominazzjonijiet, ma' tajja kollha tal-eżerċiti tas-sema, intennu l-innu tal-glorja tiegħek u ngħidu bla qiegħda. Qaddis, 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 u li Alla tal-eżerċiti, ismewtu l-art mimlija bil-glorja tiegħek, osanna fl-oli tas-smowit, imbirek minn ġej fissem il-mulej, osanna fl-oli tas-smowit. Qaddis tas-sewint mulej, inti lajn ta' kull dussija. Qaddis għalhekk nitolbu dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu. Li meta kien se jingħata biex minn rajħ ibati bħal-ħobż, ratti l-ħajr, qasam, tali d-dixxipli tiegħu u qal ħudu u kulu l-kol minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku kol wara li klaħa l-kalċi, reġerat il-ħaj, tali d-dixxipli tiegħu u qal ħudu u ixorbu minnu l-kol. Għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' għal dejjem. Id-dem li xerret għalikom u għal-bledmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan tifkira tiegħek. Dan hu l-misteru tal-fidi. Għalhekk aħna u nagħmlu dan tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu. Nofrulek mulej il-ħobż tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjon. Unrodulek ħajra xogħbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U miċ-ċokon tagħna nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqadna f'ġisem wieħed, lilna li nieħdu sem il-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha. Wetaf fl-imħabba fl-imkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Charles, mal-Isqof Joseph li qed jgħinu mas-saċerdot u djakni tiegħek kollha. Ftakar ukoll f'ħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien, ftakar fil-mejtin kollha. Daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħen għalina l-koll itolbuk. Għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem
flimkien mal-Verġni Mqazza, Omm Alla Marija, ma' San Ġusepp, ma' l-Apostol qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja, għamili magħhom, infaħruk u nsebħuk, Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu ma' Kristu u fi Kristu. Jingħata lilek Alla missier li tista' kollox, flimkien mal-Ispirtu Santu. Kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ejjew nitolbu kif għallimna rridna nagħmlu li ben ta' Alla Ġesu għas-salvazzjoni tagħna. Missierna li inti fis-smowit jitqaddes ismek tiġi saltnatek, ikun li trid kif is-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfrilna dnubietna bħalma naħfru li minnu ħati għalina. La ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tiebor li nagħtihak il-paċi fi żmienna. Biex inkunu ħielsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw ilena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Għax tiegħek hija s-saltna, il-qawwa u l-glorja għal dejjem. Mulej Ġesu Kristu li għat lill-apostli tiegħek. Inħallilkom is-sliem, natikom is-sliem tiegħi. La tħares lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għati jaslimu l-għaqda li inti trid fiha, inti tgħixu s-salta għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Amen. Għatu l-paċi lil xulxin. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja għatina l-paċi. Rigward tqassim tal-Ewkaristija, Monsignor Ġisqof u Monsignor Attart ikunu fil-korsija tan-nofs u tnejn minna nkunu fiż-żewġ tiġnub. Danu l-ħaruf talla, danu li neħi d-nubiet tad-dinja, ħenin dawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jistħolix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżda biss kelma waħda u ruħi tkun infejħa.
nitolbu. Atina mulej l-ispirtu tal-imħabba tiegħek biex kif tmajtna l-koll minn ħobża waħda tas-sema, hekk ukoll fit-tiba tiegħek tagħmilna qalb waħda bejnietna bi Kristu Sidna. Għal darbohra Eċċellenza nirringrazzjak li mexxej din iċ-ċelebrazzjoni llejla, ċelebrazzjoni speċjali lil dawn iż-żgħażagħ li tippreparaw ruħhom għas-sagrament ta' żwieġ. Grazzi lilkom ukoll iż-sarajs li ġejtu għal din l-Ewkaristija. Nirringrazzja wkoll anke l-korp parrokjali li akkumpanja din iċ-ċelebrazzjoni. Naħseb li huwa importanti wkoll li f'isem il-Moviment ta' Kana nagħmel grazzi speċjali l-koppja mexxejja li ħadu ħsiebkom jew forsi qegħdin jieħdu ħsiebkom bħalissa din il-preparazzjoni tagħkom għal dan il-vjaġġ li huwa żwieġ imqaddes, żwieġ sagrament. Fl-aħħar nett nixtieq ukoll anke nistedinkom biex fl-aħħar tal-qudiesa intom koppja rajjes titilgħu tiltaqgħu ma' Monsignor Arċisqof se jagħtikom tifkira żgħira, kuruna ta' rożarju kull wieħed jew kull waħda biex ovvjament tkun parti mill-programm tat-talb tagħkom. U fl-aħħar nett nixtieq ukoll anke nagħmel avviż minn hawn ftit ieħor fuq il-website tad-Diocesi The Church in Malta, hekk jisimha l-website, The Church in Malta se jkun hemm il-video ta' din iċ-ċelebrazzjoni llejla u mbagħad jisu xi ġimgħa oħra probabbilment ikun hemm ukoll anke ritratti li intom tistgħu taċċessaw u forsi anke tordnaw bħala tifkira ta' din l-okkażjoni. Grazzi ħafna. Il-mulej magħkom. Iberikkom Alla li jista' kollox il-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu. Morru fil-paċi ta' Kristu.
Rasizmi. Inaugurali. Hello. Yes, yes. Auguri. Hello.
tagħha.